għandna numru ta' pulizija li xogħolhom huwa li jkunu proattivi mela iduru fit-toroq jintaqgħu man-nies, jitkellmu man-nies, il-fatt li hemm preżenza tal-pulizija diġà huwa deterrent fih innifsu, saw min jargumenta li deterrent ma jaħdimx. Imma huwa wkoll. U allura qed jersaq il-pulizija qed tersaq viċin il-komunità. U naħseb il-komunità tħossha iktar safe, tħossha iktar mistrieħa. X'tista' tgħidilna dwarhom ma' dawn il-community police? Le, jiena nista' ngħid li huwa esperiment li ħadem, ġifieri u allura dak li huwa abjad ngħidlu abjad u dak li tajjeb ngħidlu tajjeb, ġifieri naħseb li għandna bżonn inkomplu nibnu fuq din inizjattiva tajba, qed ħalli frott. Ir-rapport tagħna bħala kunsill magħhom huwa eċċellenti u naħseb li għandu jinferex anke f'lokalitajiet oħra. Imma qed li hemm titjib u fl-istess ħin speċa sal-ġimgħa l-oħra konna qed naraw il-barriers qed jiru lejn Havana. Le, għax inti il-community policing mhux xogħlu huwa fuq matul il-lejn ta' paċi. Huma database tgħidu l-5 ta' filgħodu. Le, dawn il-community policing jibdew minn filgħodu sa 8 ta' filgħaxija. U jduru fil-komunità. L-imxorta ta' perikli. Inti tifhem li San Ġiljan fil-Kastana issa sar paċi fil-sar San Ġiljan kollu. Allura inti matul il-ġurnata wkoll għandek ħafna attività għaddejja. Però mhuwiex bħalma sħaqt inti l-ewwel inti stess dak il-ħinijiet li għadek kif tajt. Dak huma ħinijiet partikolari. U għax huma ħinijiet partikolari għandna bżonn skwadra partikolari. Fil-fatt waħda mill-proposta li qed issir hija li bejn ikonna skwadra apposta dedikata li anke tkun taf tagħmel il-maniġġija tal-folla, jiġifieri il-crowd management, li jisma' jekk l-inkwiet ikunu jafu kapaċi jikkontrollaw il-folla. U dawn qed tgħid għal dak li għandkom bżonn, mhux dak li għandkom. Għal dak li għandna bżonn. Dak li għandkom bħalissa x'tip ta' problemi jġestixxu? Ma huma xus li fil-komunità, ġifieri inti għandek nies li pereżempju garbage li joħroġ barra l-ħin, għandek storbju li m'għandux isir f'ċertu ħinijiet, għandek nies li mhux qed josservaw ċerti liġijiet. Ġifieri għandek ċertu imġiba li mhux dejjem hija aċċettabbli bħala soċjetà ċivili. Inti konvint li l-pulizija Maltija hija armata biżżejjed biex tkun tista' da xorta ta' violenza timmitiga? Mela tlaqna?